Il-kwistjoni fil-Van Nofsani hija inkwetanti u titlob politika matura. Kien għalhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem offra li tal-ħbiberija kemm il-darba inkluż fil-Parlament. Madankollu l-Prim Ministru Bertabella għażel li anke f'sitwazzjoni tant delikata jagħżel li jkun partiġjan. Kien għalhekk Let News staqsa lill-Prim Ministru għalfejn qed juża x-xena internazzjonali biex jiskorja punti politiċi. Babela jipprova jagħti xifhem li mhux il-każ. Fil-Parlament dejjem titkellem anke ħaddieħor meta jaħsru l-oppożizzjoni, il-kap tal-oppożizzjoni kien ċar ħafna isma' aħna warajkom fis-sitwazzjoni tal-Iran. Provajt li fejn xi darba provajt ngħidlek fil-Parlament. Xi punti politiċi fil-Parlament naf li tħaddit dwar is-sitwazzjoni tal-bastiment Arktik. Meta gazz? Meta ftit tal-jiem qabel fil-Parlament kien għamel propju hekk. Għax għalina l-politika mhijiex dwar il-biża', iżda dwar li nagħtu ċertezza sħiħa lill-poplu tagħna x'għalina sur President il-messaġġ huwa wieħed ċar. Malta l-ewwel, in-nies l-ewwel. Tant il-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament b'risposta wieġeb li din l-istqarrija ministerjali kienet isa xi diskors politiku.